L'ex ministru naționalist au comisariu europeu John Daly se affaci acuzil orti brapta macas li kien wassal arrezenjati jaw minn kummissarju europeu responsabli mis-settur tas-saħħa. Rapporti f'mezzi oħra tal-medja qed jgħidu li dan il-każ mistenni jibda jinstema' fis-17 ta' Settembru. L-akkużi huma marbuta ma' allegata talba minn ex kollaboratur tiegħu biex timbidel liġi Ewropea dwar l-snus, formata tabak li ma jitpejjebx. John Daly li kien innominat għal kummissarju Ewropew minn Lawrence Gonzi kien irriżenja f'Ottubru 2012 propju minħabba l-każ li qam brabta ma' direttiva li tirregola dan il-prodott. L-ewwel investigazzjonijiet saru mill-Uffiċċju ta' kontra l-frodi tal-Unjoni Ewropea l-OLAF li kienet l-ewwel investigat l-allegat każ ta' korruzzjoni. Brabta ma' l-istess każ diġa' hemm il-Qorti Silvio Zammit li kien eks kunsillier tal-Partit Nazzjonalista f'Taslima. Reazzjoni għal dawn l-akkużi, l-ex-kummissarju Daly ta' kummenti li Times of Malta tnejn filgħodu u ddeskriva l-każ kontra tiegħu bħala frodi oħra. Ma' midja oħra qal li se jġieled l-akkużi b'saħħa u rrimarka li ma għaddewx flus għandu. John Daly kien politiku ta' esperjenza kbira fi gvernijiet nazzjonalisti ta' Edi Feneca Dami u kien maħtur bħala kummissarju Ewropew fl-2009. Dan wara li kien ikkontesta t-mixxija tal-Partit Nazzjonalista ftit ta' snin qabel.